kulħadd għandu jagħti semu biex niġġieldu il-tibdil fil-klima. Kulħadd jista' jagħmel differenza. Dan kien il-messaġġ ta' Luka u Karla mill-Kulleġġ ta' San Nikola u membri ta' Ekoskola fil-bidu ta' tnedija tal-Climate Action Authority, CAA, li hija l-ewwel awtorità fl-Ewropa responsabbli li tisma' tikkoordina u tieħu azzjoni b'mod effettiv fost oħrajn b'leġiżlazzjonijiet u regolamenti. Lan tagħha huwa li tiżgura li l-effetti tal-bidla fil-klima qed jiġu osservati sabiex dan il-fenomenu jibqa' miġġieled b'mod effettiv u b'saħħtu. Il-Prim Ministru Roberta Bela stqar li bekk il-pajjiż qed iwettaq ġustizzja ambjentali b'enfasi fuq ir-responsabilità kollettiva. Li ma nagħmlu xejn ikollha effetti koroħ ħafna. U allura dik mhija għażla xejn. Anke jekk issib min jgħidlek imbagħad, u forsi għandu biċċa raġun fl-argument illi l-emissjonijiet serra illi jemetti pajjiżna huma negliġibbli f'kuntest globali, però minkejja dan aħna qatt ma ħrabna u qatt maħna se naħarbu mir-responsabbiltà tagħna illi nagħtu l-kontribut. Waqt li għamel referenza l-effetti tat tibdil fil-klima b'mod partikolari fil-Mediterran, il-Prim Ministru qal li anke meta Malta tilħaq in-newtralità fl-emissjonijiet, jekk il-livell tal-baħar ikun ogħla se jkun diffiċli ħafna biex jitreġġa lura. F'dan ir-rigward spjega li din l-awtorità tinsab lesta biex l-effetti tat tibdil fil-klima ikunu segwiti u li sal-2050 jitwettaq il-Pjan Nazzjonali għad-dekarbonizzazzjoni. Qal li Malta trid tkun reżiljenti u imħejjija biex l-isfidi tal-bidla fil-klima jinbidlu f'opportunitajiet. Tal-istess fema kienet il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli li qalet li dan ix-xogħol ikun effettiv biss bl-ambizzjoni u l-kuraġġ. Qalet li minkejja j-ċokon tiegħu il-pajjiż baqa' għaċċan biex jimbotta l-azzjoni klimatika lokalment u internazzjonalment. Dr. Dalli qalet li l-awtorità se ġġib flimkien l-isforzi ta' ministeri u entitajiet differenti biex jimxu fl-istess direzzjoni. Il-Climate Action Authority se titmexxa mill-Inġinier Abigail Kutajjar bħala kap eżekuttiv. Qalet li l-priorità tal-awtorità se tkun li tisma' li taħdem b'kompetenza li tkun post fejn il-politika, ix-xjenza u s-settur privat jingħaqdu flimkien b'ħidma trasparenti u effettiva.